L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Sas-sajf se tidħol fis-seħħ liġi ġdida tal-OHSA li tirriforma l-aspett tas-saħħa u s-sigurtà b'konformità ma' rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta Sofija u bħala waħda mill-prijoritajiet li elenka l-Prim Ministru fil-konferenza tal-aħbarijiet wara li kienet ġiet ippubblikata l-inkjesta. Fl-isfond ta' din il-liġi u riformi mistennija fis-settur fil-jum dinji dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol, l-OHSA organizzat konferenza biex ikomplu jiġu diskussi metodi ta' kif il-prattiċi tal-professjonisti fil-qasam tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol jittiebu biex jollu l-livellu l-istandards ta' regolamenti fis-settur. Il-kap eżekuttiv tal-OHSA, Dr. Josien Kutajjar, qalet kif din l-inizjattiva ttieħdet f'mument kruċjali fejn l-stakeholders jingħaqdu ban wieħed u flimkien ifasslu triq għal standards ogħla fis-settur. L-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol temmen li tista' tasal biss biex tolli l-livell billi taħdem b'kollaborazzjoni mal-imsieħba tagħha f'dan il-qasam. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Occupational Safety and Health Practitioners, George Sif Darmanin, saħaq dwar l-importanza tal-irwol tal-Project Supervisors b'taħriġ kontinwu fil-professjoni. Hemm ħafna ottimizmu illi l-affarijiet jistgħu jitjiebu u allura jkun hemm progress fil-livelli tas-saħħa u s-sigurtà ġewwa Malta. Il-Ministru responsabbli mir-riformi fis-settur, Jonathan Attard, spjega li għaddejja ħidma biex jiġu ngaġġati aktar uffiċjali fih dan l-OHSA biex tissaħħaħ il-funzjoni regolatorja tagħha. U stmat li dan il-programm ta' reklutaġġ se jfisser żieda ta' 55 ħaddiem, ekwivalenti għal aktar mid-doppju tal-workforce eżistenti tal-awtorità. Anka l-Gvern qed jimpenja ruħu li fi żmien li ġej jressaq liġi li se tkun qiegħda twettaq u tagħmel id-differenza f'dan is-settur b'tali mod li jkollna qafas regolatorju li jirrifletti l-eżiġenzi tal-lum.